Propju fil-jum dinji għas-saħħa mentali Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela sostniet kemm importanti li pajjiżna jikkumbatti l-status quo fejn jidħol il-qasam tas-saħħa mentali. Innutat ukoll li fi żmien li ġej is-servizz ta' psikoterapisti li diġà beda jiġi offrut fl-iskejjel ikompli jikber ħalli sa minn età żgħira il-ġenerazzjoni żagħżugħa ikollhom servizzi utli matul il-vjaġġ edukattiv tagħhom. F'diskors fil-preżenza ta' deputati minn żewġ naħat tal-Kamra u persuni pubbliċi oħrajn f'attività Villa Franzija f'Ħallija, Dr. Bela saħqet dwar kemm pajjiżna jeħtieġ aktar żgħażagħ biex jinvolvu irwieħhom fil-politika tal-lum għax bil-kontribut u l-attiviżmu tagħhom pajjiżna jista' jikseb aktar bidliet. Fl-attività intervjenit ukoll il-President Emeritu Marie-Louise Colejro Preca li sostniet li l-Malta Trust Foundation se tkun qed iżżid is-servizz ta' psikoterapisti fil-ġimgħat li ġejjin biex ikunu ta' benefiċċju għal aktar skejjel u utli għal aktar studenti żgħażagħ u tfal. Mart il-Prim Ministru komplet billi appellat biex ħadd ma joqgħod lura u jitkellem għal innifsu ħalli l-istigma kontra s-saħħa mentali tinkiser b'mentalità ġdida li għandna nibnuha fost iż-żgħażagħ u tfal tagħna. Ħsieb dwar l-attività tal-lum bit-tema Speak hija l-ewwel net biex inqajmu kuxjenza ħalli kull min għaddej minn problemi ta' saħħa mentali jitkellem, jiftaħ qalbu u jfittex l-għajnuna. Dr. Bela semmiet kif propju xarilu pajjiżna tilef lil Karguder u din it-telfa waslet biex titqajjem kuxjenza dwar il-ħarsien personali ta' nies li huma involuti fil-ħajja pubblika. Sanittant hi elenkat li għal suġġett personali bħalmu is-saħħa mentali għandna mmorru lil hinn mill-partiġaniżmu u bħala pajjiż għandna nkunu maqgħudin biex inkunu komunità inklusiva u bħala Malta li tħobb. Għal dan il-jum One News ħal kumment ukoll tal-Professur Carmen Sammut, prorettur fl-Università li kienet preżenti Villa Franzija. Għax komunità nagħtu każ ħafna is-saħħa mentali fil-fatt se ninvestu ħafna fejn jidħol counseling għandna numru ta' professjonisti, għandna social workers li qegħdin hemmhekk mhux għall-università biss, anke għall-junior college